Fl-aħħar ġimgħat id-dewmien qed isir bħal donnu sinonimu mal-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta. Persuna li wrid ix-xewqa li tibqa' anonima qasmet l-esperjenza xejn pjaċevoli tagħha ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Hekk kif spjegat li vjaġġ minn Lourdes fi Franza għal Malta spiċċa bħal ħolma kera li ma ridet tispiċċa b'xejn. Il-Pellegrina spjegat li l-grupp tal-fuq minn 100 persuna telqu mill-lukanda għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija u waslu fl-ajruport ta' Lourdes nofsija wara. Bilan illi kellhom jaslu f'pajjiżna għal ħabta tal-11:30 ta' bil-lejl. Madankollu wara ħafna dewmien kontra kull aspettattiva fil-11:30 ta' bil-lejl ma waslux Malta, iżda wasal l-ajruplan tal-Air Malta fil-Mitjar. Aħna suppost wasalna Malta fil-11:30, tlaqna mill-hotel fis-6, wasalna l-airport fis-6:30. Ġifieri, mbagħad ġifieri konna nafu għana li fil-11:30 inkunu Malta, imma ġifieri wara beda jsir il-ħin għallinna li fil-11:30 jasal l-ajruplan. Meta wasal l-ajruplan fil-11:30 ġifieri kien hemm ħafna fil-wheelchairs ħafna anzjani kollha kien hemm ħafna fuq 80 ukoll bil-bastun u hekk. Ġifieri u daw tal-wheelchairs kienu ilhom mis-sitta ħafna minnhom bin-nefis. Sakemm il-passiġġieri telgħu kollha fuq l-ajruplan laħqu saru nofs il-lejl bit-titjira ta' sal Malta għal ħabta ta' 2:30 ta' filgħodu. Bin-nies jerħula lejn id-dar xi 3 ta' filgħodu madwar 3 sigħat u nofs wara l-ħin previst. Waħda mill-cabin crew qalet li għax waslhom tat l-ikel. Il-kaptan ma qalilna xejn ġast niskuża ruħi li it-tardjajna ftit. Daqshekk qal ma qalilniex għal xiex kif ġara, imma waħda mill-iktar cabin crew qaltilna li għax wasal tal-ikel. Meta l-passiġġieri staqsew għalfejn kien hemm dan id-dewmien kollu, membru tal-ekwipaġġ spjegat li dan kollu seħħ minħabba li kienu qed jistennew lil caterer. Propju l-istess skuża li ntużat waqt titjira li demet telqet minn Malta, kombinazzjoni lejn Lourdes ukoll il-jum ta' qabel. Dewmien li esperjenzat ukoll il-mara li rrakkontat l-esperjenza tagħha ma' Net News, hekk kif saħqet li anke minn Malta kellhom dewmien ta' satejn, bil-konsegwenza li spiċċaw daħlu l-lukanda għal ħabta tas-sija ta' filgħodu. Jara kemm tkun ilek barra mill-hotel, itħajja. U barra ġifieri anke tara dawk l-anzjani, tal-missija, tara dak l-anzjani bil-bastun kien hemm waħda tkun ħassa ħażin ukoll. Tal-missija hu. Hija saħqet li ġita ta' devozzjoni jispiċċaw joħdu ilek minn saħħtek u dan mhux aċċettabbli.